F'Mejju tal-2020 il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, l-Familja u Drittijiet tat-Tfal flimkien mal-Università ta' Malta iffirmaw ftehim dwar id-disinn ta' prototipi għal kunċett ta' gamification tal-kapaċità finanzjarja. Dan sar bejn id-Dipartiment tal-Artificial Intelligence fl-Università u Ġemma li hija taqsima fih dan il-Ministeru. L-istudenti li ħadu sehem fil-modjul Web Data Mining ħadmu fuq id-disinn u l-implementazzjoni tal-prototip tal-kapaċità finanzjarja. Iżda qabel xejn, x'inhu eżatt gamification? Gamification hija meta tagħmel application attraenti għal users tagħha. Gamification ma mhix limitata biss li tkun logħba jew li tagħmilha jisa logħba, imma li tkun attraenti fejn dak li jkun għandu skop biex juża l-application. Biex jittrażmetti kunċetti importanti li jistgħu varjaw minn affarijiet relatati ma' bank, affarijiet relatati ma' edukazzjoni, affarijiet relatati ma' xjenza. Per eżempju fil-każ tas-sistema li jiżviluppaw l-istudenti, da huma kellhom it-task tagħhom kienet li jiżviluppaw application jew web app jew seta tkun mobile app li tkun għandha skop edukattiv għal min juża. Huma kienu qed jittargetjaw żewġ setturi ta' studenti minn studenti tal-primarja u studenti tas-sekondarja. U huma kellhom l-iskop li jagħmlu sistema edukattiva, jagħmlu l-gamification biex tkun attraenti biex dawn is-settur ta' studenti jew wieħed jew ieħor jużawha. Mal-gamification hemm ukoll marbutin diversi benefiċċji. Hemm numru ta' benefiċċji li wieħed jista' jottieni billi jutilizza gamification fl-applications, fil-mobile applications, fil-web applications tiegħu. Dawn ivarjaw minn mod iktar effettiv kif tgħallem kunċetti, kif inti tagħti titrasmetti idea, titrasmetti kunċett u dak li jkun b'mod iktar ħanejtek ta' logħba jirċievi dawn il-kunċetti, jinteraktja ma' dawn il-kunċetti. U hekk tiġbed aktar nies biex jużaw. Wara kollox jista' jkollok ħafna applications imma jekk mhux qed jintużaw, jekk mhux qed jitniżlu u jiġu użati ma tantx hemm skop tagħhom. Mela nużaw il-gamification biex iżjed nattiraw downloads, iżjed nies jiddownloadjhom u jużawhom. Il-gamification mhuwiex biss logħb, jista' wkoll jilħaq miri speċifiċi ta' tagħlim. Gamification tista' tilħaq għanijiet li anke qegħdin fi pjattaformi ta' e-learning. Għandha definittivament l-iskop li tkun divertenti. Imma fl-istess ħin ħafna drabi jkollhom skop ieħor ukoll, ħafna drabi li jkun skop edukattiv. Allura it kind of marries ħanejtek iżżewweġ elementi differenti tal-logħb u manka ta' fatti ta' konċetti iktar importanti. L-għalliema jafu li hija challenge kbira li nippruvaw nżommuhom engaged, li nżommuhom interessati, u gamification huwa wieħed minn dawn l-għodda li jipprova joħloq din dal-iskop li l-istudenti jkunu iżjed engaged ma' s-sistema u hekk ikunu ħabba hekk iżjed jitgħallmu, iżjed ikunu esposti għat-tagħlima wara s-sistema. Permezz ta' dan il-ftehim, il-Ministeru ta' sosten lill-istudenti għat-tlestija ta' żewġ fażijiet. L-ewwel fażi il-preżentazzjoni tal-kunċett. Il-fażi l-oħra il-preżentazzjoni tal-prototip. Għamilna kompetizzjoni li għamilna l-premji tagħha wkoll u wasalna għamilna Memorandum of Understanding mal-Università ta' Malta, għamilna strategic partnership magħhom fejn ftemna li nagħmlu dal-programm għal 3 snin. Konna avviċinati minn Mr. David Spiteri Ġinġel rigward il-possibilità li nikkollaboraw fl-imkien bħala Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali fl-imkien ma' din l-inizjattiva li hija Ġemma. Fl-ewwel fażi kienet kompetizzjoni biex jagħmlu min jagħmel l-aħjar sistema
li kollha l-gamification magħha u kienu l-istudenti kienu kellhom jażlu jixtiequ xitlu fija. Diskutejnija mal-istudenti, l-istudenti oġbitom din l-idea, kellna 5 gruppi, daw il-5 gruppi żviluppaw din logħba, però li kienet forma ta' prototype. Sewa, kienet idea, kunċett li ma kienx polished fil-bidu, matul l-istadjonit huma ħadmu fuq dan il-kunċett. Fit-tieni fażi, il-grupp ta' studenti komplew jippolixjaw il-logħba, jiddiskutu mal-stakeholders kollha interessati, kellhom ħafna fażijiet ħanejtek ta' testing, ta' learning anka. Għamilna tista' tgħid bejn Lulju sa Diċembru ta' sena li għaddiet naħdmu magħhom biex inwasslu l-logħba. Il-logħba hija indirizzata lejn tfal ta' 7 u 9 snin, hija interessanti ħafna, għamlu biċċa xogħol barra minn hawn, ġifieri meta tara u tipparaguna ma' xem ta' pajjiżi oħrajn, it stands out. Biex huma jaddattaw il-kunċett tal-logħba u jaddattaw b'mod iktar effettiv għall-istudenti. L-launch sa tkun probabbilment 2 phases. L-ewwel phase noħorġuha fuq l-Android, il-Google Play u fuq il-web. U sintendi għandek ċertu specifications li jrikollu l-mobile phone u l-computer biex tilaba. U bħalissa din naħdmu ma' Dipartiment tal-Edukazzjoni biex nassiguraw li l-logħba tkun tista' taħdem fuq it-tablets li jintużaw mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni. U l-idea hija li nwasslu għall-logħba biex tkun lesta għal-sena skolastika li ġejja.